Ninsabu f'inqas minn 7 ġimgħat bogħod mill-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li se jiddeċiedu kemm ir-rappreżentanti ta' pajjiżna fil-Parlament Ewropew kif ukoll ir-rappreżentanti fil-lokalitajiet u bil-vot tiegħu il-poplu jista' jġib bidla u juri lill-Gvern li ma jistax jibqa' dej f'din id-direzzjoni. Int imħeġġeġ biex tagħmel dan. Għaliex int u aħna l-kol qegħdin nesperjenzaw pajjiż illi fih dan il-Gvern falla bil-kbir lil ħafna minna. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fejn sostna li fil-waqt il-Gvern Laburista falla lis-soċjetà Maltija, lill-anzjani, lill-familji u liż-żgħażagħ f'diversi setturi, il-Partit Nazzjonalista għandu is-soluzzjonijiet u kommess li jagħti tama lil min tilifha. Fost oħrajn sabiex tiġi indirizzata l-kriżi tal-għoli tal-ħajja, Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista huwa l-uniku partit li għandu viżjoni holistika li tinkludi numru ta' proposti. Aħna qegħdin nagħtu il-kelma li mhux ser nintaxxaw iż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Imma se nkunu qegħdin ukoll ngħinu lil min ħaddem billi nagħtu tax credits ħalli iż-żidiet fil-pagi ma jkunux qegħdin jimpattaw lil min ħaddem biex ma jkollux għalfejn jolli il-prezz jew tas-servizz jew tal-prodott. Se nistabbilixxu fond nazzjonali biex nappoġġjaw l-industrija essenzjali biex innaqsu l-impatt tal-ispejjeż tal-għajxien. U fuq kollox qed nimpenjaw ruħna biex iva inwettqu mudell ekonomiku ġdid li mhuwiex ibbażat fuq iċ-cheap labor imma li huwa bbażat fuq viżjoni li tħeġġeġ l-innovazzjoni, il-ħolqien tal-impjieg ta' kwalità għaliex huwa hekk biss li inti tista' tinħeles minn din l-afsa tal-għoli tal-ħajja. L-istess fejn jidħol it-trasport u traffiku, Bernard Grech insista li hemm bżonn pjan ċar min-naħa tal-Gvern li jara li l-azzjonijiet tal-Gvern stess ma jwaslux għal iktar traffiku. Dan fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jara li jassigura li ntejbu trasport pubbliku u ninċentivaw l-użu ta' trasport alternattiv. Dwar l-ambjent, Bernard Grech semma kif il-Gvern tal-Labor kien ħareġ blajta li l-ambjent kien ħajkun verament priorità għal Partit Laburista. Iżda ironikament, sa din il-ġimgħa stess sirna nafu li l-iktar entità li ġiet immultata mill-era għax kisret liġijiet ambjentali u ħadd ħlief il-Gvern immexxi minn Robert Abela. Min jgħid li taħt il-Labor minflok għandna Project Green, għandna Project Greed. Għaliex dan huwa Gvern u dan għalitu anki issa il-President il-ġdid illi wellet illi biex timxi l-qoddim irid ikollok ir-reba. Mentri aħna nemnu li biex nimxu l-qoddim irridu nerġgħu nistabbilixxu pajjiż fejn il-ġid komuni ikun tassew priorità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern għandu responsabilità li joħloq spazji miftuħa ġodda u mhux jagħti art pubblika miftuħa sabiex timbena. Bernard Grech appella sabiex 7 ġimgħat oħra l-poplu jaqdi dmiru u jgħaddi messaġġ lill-Gvern Laburista li pajjiżna jeħtieġ bidla fid-direzzjoni b'kandidati denji f'isem il-Partit Nazzjonalista li jagħmlu unur kemm fuq livell Ewropew u kemm fuq livell lokali. Kun int il-bidla li tixtieq tara, għati risposta, uża il-vot biex trażżan lill-Gvern u fuq kollox għażel u għażel int lil min trid jirrappreżenta. Desiree Grech, Net News.